Fil-jum tas-Sibt, aktar minn 2000 student lebtu l-12 ċentru madwar pajjiżna sabiex ipoġġu għall-eżamijiet tal-O u l-A-levels wara li ġew posposti lura f'Ġunju li għadda minħabba l-imxija. Apparti l-pinna u l-lapes, l-istudenti kellhom jieħdu magħhom maskra u qabel daħlu fil-klassi it-teħdilhom it-temperatura. Kif imbagħad daħlu fil-klassijiet sabu mwejjed spazjati b'distanza biżżejjed li tassigura s-saħħa tal-istudenti. Fl-istess waqt biex jonqos it-tixrid tal-COVID-19 f'pajjiżna. Crew ta' One News irriħiela sal-imrieħel fejn staqsa lill-istudenti li kienu ħerġin mill-eżami tal-Ingliż dwar l-esperjenza kemm xejn differenti li għaddew minnha. Ħassini tajjeb. Mona tajjeb ta' mhux ħażin, kważi ħassejtni l-istess. Tajjeb ta'. Kien hemm xi ħaġa differenti? Le. Morrajt xi ħaġa differenti għal darba ma mgella normali kważi. Tajjeb ta'. Kienet esperjenza differenti? Insomma. Tajjeb. Kienet alright, ġifieri ħassejtni qegħdin nagħmel eżami normali bħal eżamijiet oħra u kollox mar kif suppost. Ħafna saħqu wkoll li ħassewhom sikuri huma u jagħmlu l-eżami. Ħassejtukom siguri? Isu fejn isu f'postijiet ħassini iktar tajjeb. Iva. Dawn l-eżamijiet għandhom sitt ġimgħat għaddejjin u l-appell jibqa' wieħed li l-istudenti jsegwu d-direttivi maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa.